poġġu stqarrija ħad tkun uniformi għax ħadd jinterpreta l-affarijiet. Okay, Kitarno għadu fil-korp tal-Pulizija. Kwart oħra. Dik biss qed insaqsik. Kitarno għadu fil-korp tal-Pulizija. Tneħħa mill-investigazzjoni? Xiex mistoqsija? Mistoqsija. Investigazzjoni bħalissa għadhom kif tajtieli. Le, xieġifieri mistoqsija? Mistoqsija li qed tistaqsi diplomati kollu bħalissa. Mhux qed taħħeġ mill-investigazzjoni. Mela. Tneħħa mill fuq l-investigazzjoni. Tneħħa mill-investigazzjoni? L-investigazzjoni jsib għaddejjin. Bl-ispettur Kitarno. Bl-ispettur Kitarno. Ħassin spiega. Isma, inti ħatibat email, jew ħatibat stqarrija lil kulħadd, però jiena batlek mistoqsijiet speċifiċi. U nixtieq risposta. Kitarno tneħħa mill-investigazzjoni. Għadu jagħmel parti mill-investigazzjoni. U hemm ħsieb li jitneħħa mill-investigazzjoni? Ħa nirrispondik bistqarrija. Nirringrazzjak.